خدوها. Lejla vota fiduċja f'Adrian Delija li ttieħed fil-Partit Nazzjonalista 3 snin ilu fl-eqel tal-kampanja tal-establishment biex iwarbuh minn kap, wieħed mill-istrateġisti ewlenin tal-kap attwali Bernard Grech kien għamilha ċara li l-kap tal-partit kellu jikseb l-appoġġ ta' mill-inqas 90% tal-voti biex tassew ikollu kontroll fuq il-partit. F'artiklu fil-faċċata tal-Kulħadd, jum wara li Bernard Grech kiseb l-appoġġ ta' 72% tal-kunsillieri kollha li kienu eligibbli biex jagħtuh l-appoġġ tagħhom, il-Gazzetta fakret f'dikjerazzjoni li kien kiteb iswed fuq l-abjad Jeremy Gingell, li flimkien mal-ex Chief of Staff tal-ex Ministru Nazzjonalista George Pulicino, Ray Bezzina u s-sit tal-Lovin Malta, Chris Pereġin, kien fost l-aktar li ħadmu mill-qrib mal-kap nazzjonalista kemm ilu fil-kariga. Gingell kien fakkar fit-Times of Malta kif fl-2012 l-ex kap Lawrence Gonzi kien qal li kien se jitlaq mit-tmexxija tal-partit jekk ma jġibx l-appoġġ ta' 80% tal-Kunsill Ġenerali. Gonzi li dakinhar ukoll kien ipparteċipa waħdu kien ġab 96% tal-voti. Fir-rigward ta' Adrian Delija, Gingell sansitra kien stabilixxa kejl ola meta iddikjara li riżultat li jaqbes id-90% huwa dak li kap tal-Partit Nazzjonalista jaspira li jikseb jekk tassew irid li jkollu kontroll tal-partit. Min barra hekk kien ċar fi kliemu li mingħajr dan il-vot il-kap ma kienx ikollu l-leġittimità biex ikompli. Aktar kmini din il-ġimgħa anki l-editorjal ta' The Malta Independent ħareġ b'argument simili. Sakemm Bernard Grech ma jġibx 90% tal-voti ma jkunx riżultat tajjeb. L-editur ta' The Malta Independent kompla jargumenta li mingħajr l-appoġġ tal-membri tal-Kunsill Ġenerali għall-kap l-oppożizzjoni kienet se tkun aktar dgħajfa. Il-kulħadd osservat li mhux normali li persentaġġ daqshekk għoli ma jappoġġjax lil kap meta dan ikun l-uniku żiemel fit-tiġrija. Dan apparti il-fatt li numru ieħor ta' kunsilliera ma marrux jivvutaw. Bekk, tara minn fejn tara, Grech falla t-test minkejja l-isforzi kollha li saru biex dan ma jkunx il-każ. Sansitra f'nofs elezzjoni u wara li kienet diġà saret il-votazzjoni bikrija, il-ħamis li għadda inbidlu regolamenti biex ippermettew li kunsillier seta' jibgħat lil xi ħadd ieħor jivvota floku permezz ta' vot bi prokura. Din il-mossa qatt ma kienet seħħet qabel f'ebda elezzjoni oħra ta' din l-iskala fil-Partit Nazzjonalista u ġiet deskritta minn diversi attivisti tal-partit bħala deċiżjoni maħuda biex tintimida u teddet li dawk il-kunsilliera li ma kinux biħsibhom imorru jivvutaw. Fl-aħħar ġimgħat saru wkoll numru kbir ta' telefonati mid-dar ċentrali lill-kunsilliera biex imorru jivvutaw u l-midja tal-Partit Nazzjonalista ma waqfitx tirrepeti l-istess messaġġ. Waqt li miċ-ċifri ta' riżultat eskluda l-għad kbir ta' astensjonijiet, voti kontra u voti invalidi, il-Partit Nazzjonalista wera ruħu mill-ewwel sodisfatt bir-riżultat u interpretah bħala wieħed qawwi, anke jekk huma bosta anki fil-partit innifsu li qed jgħidu li huwa ċar li dan mhux il-każ.